Waqt il-programm disset fl-ewwel intervista tiegħu bħala Prim Ministru fuq ix-xandir tal-Istat, Robert Abela tkellem dwar id-deċiżjonijiet importanti li ħa biex jaħtar kabinett. Filwaqt li qal li dan huwa kabinett bilanċjat b'taħlita ta' esperjenza, enerġija u entużjażmu, u aċċenna dwar l-infurzar tal-liġi u saħaq li għandha ssir ġustizzja ma' kulħadd. U naħseb irridu nibqgħu nippressaw fuq l-infurzar. Mhux li nsiru xi pajjiż, ġifieri xi pajjiż illi ma tistax xi police state, ma tistax tiċċaqlaq, le, li inti n-nies iħossuhom sikuri li jekk imxejt fi triq inti tranquill anke ferjas jista' jkollok konċentrazzjoni. Li għandek il-bankina libera mhux għandek il-bankina libera. Dawk huma li jaffet li jdejqu n-nies. U li ssir il-ġustizzja ma' kulħadd, naħseb mod ġenerali l-prinċipju għandu jkun li l-ġustizzja ssir ma' kulħadd, ma' min jonqos trid issir ġustizzja. Dr. Abela tkellem dwar il-ħtieġa ta' l-iżvilupp sostenibbli u l-bżonn ta' spazji aktar miftuħa għall-familji. Irridu nagħmlu kostruzzjoni b'mod aktar intelligenti, żvilupp b'mod aktar intelligenti. Inħarsu lejn l-estetika, nħarsu lejn żvilupp li jkun lejn bini li ma tistax tħares lejn triq inti jkollok binja tara b'viżwali mod oħra mod ieħor. U l-ambjent li jinkludi aktar siġar ma' pajjiżna, aktar tħawil ta' siġar, naħseb li huwa importanti ħafna, aktar ħdura, aktar open spaces. U talħaq dak il-bilanċ biex impossibbli biex nagħmluha. Dwar il-governanza, l-Prim Ministru qal li huwa mal-ewwel ta' sinjali sa mill-ħatra tiegħu dwar din it-tema u spjega kif il-kap tal-Oppożizzjoni ma jistax imexxi bl-eżempju tiegħu stess. Ma naħsibx li tant qiegħed f'qagħda li jipritka fuq governanza tajba jidri indeli. Żgur mhux se nieħu lezzjonijiet minn għandu għaliex bl-eżempji tiegħu l-mod kif ġab ruħu kemm ilu fil-kariga ma tantx kien xempju ta' governanza tajba. Il-governanza tajba se titwettaq f'pajjiżna diġà bdejna wettquha. U tkellem ukoll kif il-ħaddiema barranin qed jikkontribwixxu f'ekonomija li tkompli tikber, iżda qal li huwa importanti li l-ħaddiema Maltin jibqa' jkollhom dħul xieraq għall-familji tagħhom. Biex il-ħaddiem barrani ma jintużax biex jitnaqsu jew jibqgħu l-isfel il-pagi tal-ħaddiema Maltin. Dawn huma l-modelli li rridu nħarsu lejhom. Inti trid il-ħaddiem barrani, ma mhux inġib il-ħaddiem barrani biex imbaxxi il-paga tal-Maltin. Jiena ntejjeb il-paga tal-Maltin. Mistoqsi dwar kwistjoni tal-immigrazzjoni, il-Prim Ministru Abela kien ċar u qal li l-frontiera hija waħda Ewropea wkoll u l-Istati membri kollha flimkien iridu jerfgħu il-pis. Jiena beħsibni nibqa' nippressa biex il-pis li nerfgħu aħna jkun proporzjonat għad-daqs tagħna mhuwiex sew illi pajjiżna jerfa' aktar milli jiflaħ. Fuq dis-seġġi mistoqsi wkoll dwar il-konsulent tiegħu bħala Prim Ministru. Louis Gregg dejjem f'datu qatt ma żgarra kien konsulent ta' Joseph Muscat, se jkun konsulent tiegħek ukoll? Iva. Mistoqsi dwar mekkaniżmu li jara iżjed partiċipazzjoni ta' nisa fl-ogħla istituzzjoni tal-pajjiż, il-Prim Ministru qal li huwa favorih ħafna u qal li għandu jidħol b'rispett lejn il-proċess demokratiku li għandu diġà pajjiżna. Ma jekk mhux se noħolqu dal-mekkaniżmu li bih is-sess lanqas rappreżentat issa, is-sess lanqas rappreżentat bħalissa huma n-nisa hija ovvja. Jingħata aktar viżibilità fil-Parlament tagħna, mhux se noħolquh se nibqgħu kif aħna. Fuq kollox Dr. Abela għalaq l-intervista dwar aktar emendi fil-liġi tal-IVF. Saħaq li huwa jrid jindirizza x-xewqa ta' aktar nisa li jixtiequ jħadnu tarbija u jsiru ommijiet. Favur kull miżura li twassal għal aktar twelid ta' trabi. Ħadd emenda li dejjem tkellimt favur anke fl-emendi li għamilna fl-aħħar leġislatura kont voċiferu xtaqt li għamil niżjed nieħu l-pariri tekniċi u mediċi kollha li hemm bżonn. Jiena iltqajt ma' wisq nisa li għandhom 44-45 sena u li jibqgħu għal opportunità aħjar, ma nistax ninjorhom. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.